Fil-logħba tal-ballun li hija tant magħrufa għall-għaqda li ġġib, sfortunatament ġieli tispiċċa tolli rasa il-mibeda razzjali. Din l-isfortuna mhix estranja għall-futbol Malti u ġieli jkun hemm inċidenti deplorabbli ta' dan it-tip. Is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Angelo Ketkuti spjega kif l-MFA issa adottat protokoll li se jkun qed jiġġieled din il-mibeda fl-attivitajiet tal-futbol lokali. Kemm fit-terb u kemm fil-ħażin futbol jirrifletti s-soċjetà li ngħixu fiha u allura nistgħu nagħmlu dak li hu fil-kontroll tagħna u l-aħħar inizjattiva li ħadna għalkemm kienet ilha ġejja b'diskussjonijiet anke mill-istaġun li għadda hija li daħħalna fir-regolamenti tagħna proċedura li fil-verità teżisti anke fil-futbol Ewropew fil-kompetizzjonijiet tal-UEFA. Wara diskussjonijiet fil-fora tal-assoċjazzjoni flimkien ma' dirigenti mill-klabs lokali tfassal protokoll li se jara li l-uffiċjal tal-logħba jissospendi l-logħba għal darba darbtejn jekk ikun hemm xi inċident ta' mibeda razzjali waqt il-logħb. Ketkuti spjega li f'dawn il-każijiet il-membri mill-klabs involuti għandhom jippruvaw iwaqqfu dan l-aġir. Jekk wara l-ewwel waqfa u anke saħansitra wara li terġa' titwaqqaf il-logħba għal ftit minuti għat-tieni darba l-aġir ta' mibeda razzjali jibqa' jippersisti, il-protokoll jista' jwassal għal miżuri iżjed ħorox. Bħala l-aħħar riżort xi ħaġa li nittamaw li qatt ma narawha fil-grounds tagħna jekk hemm bżonn tiġi abbandonata kompletament il-partita u mbagħad bħalma jiġri diġà ikun hemm sanzjonijiet dixxiplinari apparti dak li huwa l-att kriminali ta' dat tip ta' aġir li mbagħad jieħdu ħsiebu l-pulizija.